Derin de maruf bħala il-topo ġi kundannat għal 10 snin u 6 fuq l-involviment fl-attentat ta' up fuq l-bank HSBC fħal ormi fġunju tal-2010. L-erba fil-axija ġrit l aħbar li topo għammetta l-involviment għabel il-ħamis d dej ġuri fuq il kas Fil-fatt il-ħamis kellu jibda l-ġuri fuq dan il-kas li jemmix li u kol fuq u Vince Muscat il-koħu. Da kinar tal-attentat ta' up fuq l-bank HSBC kienu ġew sparati diversi tiri bejn il-ħallelin u l-poluzzija. L-imħallef Giovanni Grishti jordna u biex derin Debono iħallas multa ta' 18.000 euro u 11.000 euro oħra fi spejjes tal-qorti. Intant il-ġuri dwar l-attentat ta' holda fuq il-Bank HSBC ġi post post sin jiġi b-mod indefinit. Dan wara li l-imħallef Giovanni Grishti li kallu jibde presjedi l-imsemmi ġuri id-deċida li derin Debono bono maruf bħala topo għandu l ewwel jixet u d fi stadju ta' kumpilazzjoni. Bek il-kumpilazzjoni f'dan il-kas se terġa tinfetax minħabba l-izvilup li topo għammetta fl-istadju ta' kompilazzjoni da' bonu sa' jitla fuq il-pedana ta' xieda u apparti li jiexed brabta mal-kas jissir wkoll ukoll kontro zami.